Il-ġimgħa filgħodu ġie inawgurat ix-xogħol ta' restawr li sar fuq waħda mill-faċċati tal-Università l-Antika fil-Belt Valletta. Dan il-proġett b'investiment ta' €1,500,000 huwa parti minn kullana ta' xogħlijiet li sal-aħħar tas-sena d-dieħla ser itemmu x-xogħlijiet ta' restawr fuq il-faċċati u l-bjut kollha li hemm idawru din il-binja u l-Knisja tal-Ġiżwiti fil-Belt Valletta. Waqt żjara fuq ix-xogħlijiet li tlestew dawk li jinsabu għaddejjin bħalissa, il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici laqa dan ix-xogħol fuq din il-binja b'karatteristiċi uniċi u spjega kif dan sar possibbli grazzi għall-intervent dirett tal-Gvern. Dan huma kollha fondi nazzjonali, ġifieri fondi li l-Gvern jiġġenera permezz tal-ekonomija tiegħu illi jammontaw għal iktar minn €1,500,000. U allura dan huwa kollu investiment f'dan il-ġojjel tal-Belt Kapitali li m'għandix dubju illi dan huwa investiment taqli li ħajkompli jattira iktar u iktar nies biex iżuru pajjiżna u l-Belt Valletta. Daphne Fenech, illi hija waħda mill-periti responsabbli mill-proġett spjegat kif tul is-snin din il-binja ġarbet diversi ħsarat kemm minħabba l-elementi kif ukoll minħabba interventi umani illi kienu saru b'mod ħażin u l-ħmieġ tal-ħamim. Deteriorazzjoni minħabba il-klima u minħabba anka il-fatt li hawnhekk huwa traffikus ħafna. Anka ċertu xogħlijiet ta' interventi li saru fil-passat, speċjalment materjali mhux idonji li mbagħad eventwalment ikkawżaw ħsara. Anka ħsarat u ħafna tindif minħabba pereżempju mill-fatt li hawn ħafna ħamiem hawnhekk il-belt għamlu żmien kien hawn ħafna ħamiem u dak it-tip ta' ħmieġ u hekk ovvjament ħajkompli deterjora. Hija komplet tispjega kif fuq perjodu ta' 4 snin ser ikunu ġew irrestawrati ma' 8,100 metru kwadru ta' faċċati li jagħtu għal fuq 4 toroq fil-kapitali li huma Triq il-Merkanti, Triq San Pawl, Triq San Kristoforu kif ukoll Triq l-Arċisqof. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.